Pietru, mela, kien miżmum il-ħabs. Imma mill-Knisja kien isir talba għeda lill-Alla għalih. Meta kien Erodi se joħorġu, dik il-lejla kien Pietru rieqed bejn żewġ soldati, marbut b'żewġ ktajjen, u l-għases kienu jagħmlu għassa quddiem il-bieb. F'daqqa waħda dar kbir idda fil-kamra. Pietru, l-irbit farfar min idek, għassem malaj, u xiet il-qorb riġlej. Pietru kien għadu ma femx li kull ma sar mill-aġlu kien veru, imma kien jistħajlu qiegħed f'dera. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni u waslu ħdejn il-bib tal-ħadid li jagħti għall-belt li nfetħilhom waħdu. Ħarġu u baqgħu sejrin sa tar fit-triq u l-anġlu mal-ajrab. Imma Pietru nduna li l-bullej kien bat l-anġlu tiegħu u ħelsu minit Erodi. Għalhekk huma għarant Marija, om Ġvanni, li jgħidulu Malku, fejn kien hemm ħafna miġmugħin jitolbu. Imma kif jista' jkun Pietru qiegħed il-ħabs jekk mhux ukoll ġamejjed żgur leħen ruħu smaj. Qed ngħidilkom li hu għaliex ma temnunix. Mela jekk Pietru, għaliex ma ftaħtulux. Iftuli x'mu Pietru jiena iftuli ġieħalla taħnina. Pietru inta sew kif ħriġt minn hemm ġew. Iva kien il-mulej l-anġlu tiegħu bat minit Erodi ħeli snin bil-ħabs kont arrestat. Għandu din l-aħbar ġagbu l-aħwa kollha nibqa' hawn jien ma nistax Erodi kbira l-kollha.